Il-ġimgħa filgħodu fil-Knisja ta' Fatima f'Tal-Pjetà ngħatat l-aħħar tislima lill-preżentatur tar-radju u għalliem Michael Tribi. Personalità li kien wieħed mill-pilastri tal-istazzjon Radio 101 li baqa' anke f'Net FM fejn kienu wassal programmi ta' mużika Taljana. Appart il-mużika huwa kellu għall-qalbu t-tagħlim, tant li għal snin twal kien għalliem tal-ġeografija u minn għandu ħadu l-edukazzjoni tagħhom eluf ta' studenti. Fi knisja pakkjata bin-nies Tribi ġie deskritt bħala persuna li matul ħajtu investa fl-aktar ħaġa b'saħħitha u li tibqa' dejjem fl-imħabba. Dan apparti li kien għalliem li jara fis-saħħaħ il-ħiliet tal-istudenti tiegħu. Preżenti għal funeral ta' Tribi kien hemm fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, l-MEP David Casa, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u diversi deputati u ex-deputati tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti wkoll kollegi li matul is-snin ħadmu ma' Tribi kemm f'Radio 101 u anke f'Net FM.